Dun Sergio Fenek ġie ordnat saċerdot fl-2016, sena u 3 xhur ilu l-Arċisqof offrilu ħidma pastorali bħala kappillan tal-Forzi Armati ta' Malta. Hija ħaġa li qatt ma kont qed nistenniha. L-ewwel malli qalli tipo anka meta kont is-seminarju iżek meta tipprepara ruħek fl-ebda mument ma taħseb li ħadd tkun kappillan iktar kappillan ta' parroċċa milli kappillan tal-Forzi Armati ta' Malta. U meta spjegali ftit imma kont rajtu sfida sabiħa u wkoll anke mod totalment differenti ta' kif nista' ngħix din il-pastorali tiegħi. Dun Sergio jgħid li għadda minn proċess ta' taħriġ pjuttost intensiv. L-ewwel attenda kors għal dawk is-soldati li jkunu se jitilgħu għal surġenti biex ikun iktar miftuħ għall-ambjent militari u wara għamel kors iffukat fuq il-prinċipju l-valuri tal-armata b'enfasi fuq l-etika u d-dixxiplina. Wara wkoll anke bdejt il-kadetship, dak huwa mbagħad iktar partikolari għal mal-kadetti oħra li jkunu ħajsiru uffiċjala hawnhekk mal-armata fejn kien iktar iffokat fuq il-physical training fiżiku ukoll anke nerġgħu bdejna ftit iktar dak li jsejjaħ id-drill. Biss ovvjament jien ma messejtx l-armi aħna bħala kappellana maħniex msejħa biex nkunu qegħdin nassistu bl-armi għax m'iniex soldat tal-armi ma jiena dak li jsejjaħ non-combatant. Minn Mejju li għadda sa kmieni dan ix-xahar il-logotenent Dun Sergio Fenek intbagħat Fort Jackson, South Carolina l-Istati Uniti f'dawn ix-xhur u tħarreġ ma' 70 kappillan ieħor militari ta' fidi differenti u qal li tgħallem fuq kif jista' japplika l-fidi fid-dinja militari. Kienet esperjenza fejn verament hekk nħossni fetħit li ħafna l-orizzonti. Fejn jidħol ukoll anke skoprejt iktar xi tfisser li tkun kappellan militari. U anke meta inti għandek soldati, speċjalment kemm dak li huma ta' twemmin tiegħek. Hemmhekk ukoll tħarriġna wkoll fuq il-fatt li anke ma jkunux tal-istess twemmin, inti kif għandek tidentifika magħhom, kif għandek tassistihom. Dun Sergio Fenek temm jgħid li dak li jaf bħala saċerdot se japplikah iktar għal ħajja ta' kuljum tas-soldati u dawk kollha li jaħdmu fil-Forzi Armati ta' Malta li llum il-ġurnata jammontaw għal 1700 membru.